Fil-buskett sibna lil Marija, Epifanija u Stephen, 3 persuni neqsin mid-dawl jaħdmu fuq skulturi tat-tafal. Marija, Epifanija u Stephen huma parti mill-Visual and Non-Visual Network li flimkien jagħmlu diversi proġetti artistiċi biex iqajmu aktar għarfien dwar il-bżonn ta' aktar inklużjoni fis-soċjetà. Iċ-chairman ta' din l-għaqda Chris Grima spjega ma' One News kif beda kollox fl-2013 u minn dakinhar qatt ma ħares lura. L-iskop huwa li nwasslu għall-indipendenza. Mhux jiddependu la minn ħaddieħor, la minn familja u qas mis-soċjetà l-oħra, anzi jekk alla jrid naslu fi żmien fejn naraw ma kellu jistgħu jkunu leaders f'ċertu setturi. Grima qal kif Marija, Epifanija u Stephen qed jitalmu jaħdmu dawn l-iskulturi flimkien mal-iskultur Charles Sammut biex imbagħad huma wkoll ikunu jistgħu jgħallmu persuni oħra neqsin mid-dawl. Marija u Epifanija fil-fatt qalulna li din l-għaqda qed tgħinhom jgħixu ħajja aħjar. Namlu dan b'determinazzjoni, b'dixxiplina u b'imħabba. Quddiem l-isfidi li ġġib magħha l-ħajja għalina l-omja u għal kulħadd. L-għan tiegħu li aħna l-omja nitalmu ħili ġodda fil-iskultura.